Mickey's Child Educare Center twaqqaf 18 sena ilu u beda mill-Ħamrun jopera b'tifel wieħed biss. 10 snin ilu dan iċ-Child Care Center fetaħ ukoll f'Bulebel u fl-aħħar sentejn mexa għal post ġdid f'Bulebel stess. Fil-Mickey's Child Educare Center f'Bulebel hemm madwar 100 tifel u tifla rreġistrati, filwaqt li f'dak tal-Ħamrun hemm 70 tifel u tifla rreġistrati. B'kollox il-Mickey Child Educare Center iħaddem ma' 26 carer, kemm full-time u part-time. Silvio Zammit li hu ħsieb l-amministrazzjoni tal-post għalilna li l-carers huma kollha mħarġa. Għalilna l-preżentament jeżisti nuqqas ta' carers għaċ-child care centers b'mod ġenerali u jispjega għaliex. Id-domanda għal dawn il-carers hija minn child care centers sa kindergarten. Allura il-problema li qed insibu li ovvjament il-kundizzjonijiet ta' xogħol fil-kindergardens mhumiex l-istess kundizzjonijiet ta' xogħol li inti ssib f'child care center. Ovvjament bħalissa allura dawn il-carers li joħorġu speċjalment il-kwantità toħroġ mill-MKAS u mill-ITC. Jippreferu jmorru fl-istituzzjoni tal-gvern. Apparti l-għajnuna l-ġenituri li jaħdmu, Lucien Zammit li flimkien ma' Silvio tmexxi dan iċ-Child Care Center kelmitna dwar il-benefiċċji għat-tfal. Bħala Child Care Center mhuwiex biss ta' użu għal tfal li ġenituri tagħhom ikunu jaħdmu. Child Care jgħin ħafna l-tfal kollha biex ikunu jistgħu jiżviluppaw f'affarijiet differenti, jagħmlu attivitajiet differenti minn età żgħira jitħalltu ma' tfal tal-età tagħhom. Tkellimna wkoll ma' Fiona Camilleri li hija carer u qaltilna li dan huwa xogħol li jitlob dedikazzjoni u attenzjoni ma' tfal u li jagħti sodisfazzjon kbir. Tkellmet ukoll dwar l-esperjenza tagħha mal-ġenituri. Hemm once li l-ġenituri jkollhom dik it-trust, jibnu dik it-trust u jibdew jiġibu tfal rashom mistrieħa huma jkunu happy, huma jkunu happy aħna wkoll.